Fil-ġimgħat li ġejjin tista' tibda teħel multa ta' 150 euro jekk toħroġ il-borża tal-iskart fil-ġurnata l-ħażina jew wara l-ħin li fih isir il-ġbir. Id-direttur tal-infurzar fih dan l-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi Mario Xkembri sostna dan ma' One News waqt li l-uffiċjali tagħha komplew bil-ħidma tagħhom jarfu lil pubbliku dwar l-iskema tal-ġbir tal-iskart organiku. Se jibdew jinħarġu l-multi, kull min jinqabad joħroġ skart fil-ġurnata li mhijiex għalih, jibdew jingħataw multi. Il-multi jvarjaw minn 150 euro għall-ewwel multa u jibqgħu tilgħin anki sa 500 euro. Bħalissa l-era tinsab għaddejja b'eżerċizzju ta' għarfien mal-bliet u l-irħula kollha madwar Malta. Ta' kull filgħodu diversi ħaddiema tal-infurzar qegħdin joħorġu jduru mat-toroq residenzjali biex iwaqfu persuni milli joħorġu l-boros mhux fil-jum tagħhom u sabiex ikattru aktar l-għarfien fuq is-suġġett. Mistoqsi dwar x'jiġri minn boros ta' żibel li jitpoġġew f'kantunieri jew fuq barra ta' binijiet ta' appartamenti, is-Sur Xkembri spjega li dan ukoll huwa legali u min jinqabad joħroġ il-borża mhux quddiem il-bib ta' daru se jibda jiġi mħarrek. Il-fatt li jitpoġġa mhux quddiem il-bib tad-dar tiegħek diġà huwa kontra l-liġi. Min hu responsabbli ta' dan il-kondominju irid jara li fil-fatt jinħareġ fil-ħin. Is-Sur Xkembri spjega kif kull binja ta' appartamenti għandu jkollha persuna li tamministra l-blokka u fi żmien li ġej din se tibda tinżamm responsabbli għall-inkwilini li ma jimxux mal-liġijiet. Huwa sostna wkoll li kull resident għandu jkollu għarfien dwar il-ħinijiet li fihom jgħaddi trakk li jiġbor l-iskart u ħadd m'għandu joħroġ il-borża wara l-ħin li jgħaddi.